Xahar u nofs mill-qtil brutali tal-blogger Daphne Caruana Galizia, il-forzi tal-Ordni Maltin arrestaw 10 persuni suspettati li wettqu dan l-att makabru. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li f'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar kif it-tnejn kmieni filgħodu ġew arrestati 8 persuni f'operazzjoni kbira mal-pajjiż brabta ma' dan il-qtil. F'din l-operazzjoni sa issa ġew arrestati 8 persuni li huma suspettati b'mod raġonevoli bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kif tafu, skont il-liġijiet tal-pajjiż, il-Pulizija issa għandha 48 siegħa biex tinterroga lis-suspettati u tiddeċiedi jekk tressaqx persuni l-qorti. Ftit tal-ħin wara li ntemmet il-konferenza tal-aħbarijiet, fuq Twitter il-Prim Ministru ħabbar li l-forzi tal-ordni arrestaw 2 persuni oħra. Bl-ammont tas suspettati fil-qtil ta' Caruana Galizia tela għal 10 persuni. Is-suspettati huma kollha Maltin, buħut minnhom huma magħrufa mal-Pulizija u ġieli tressqu l-qorti fuq każijiet oħrajn. L-arresti tal-persuni kien frott investigazzjonijiet li ilhom għaddejjin għal xi ġimgħat mill-membri tal-Korp tal-Pulizija, Forzi Armati ta' Malta u Servizzi tas-Sigurtà. L-operazzjoni issoktat it-tnejn filgħodu kemm fuq l-art, bil-baħar u anki mill-ajru. Bl-arresti jsiru fil-Marsa, Ħażebbuġ u Buġibba fost oħrajn. Operazzjoni li ilha ppjanata għal ċertu żmien li sseħħ propju meta l-Pulizija u l-Forzi Armati jaraw li huwa l-aħjar żmien, l-aħjar ħin kien identifikat dalgħodu u allura saret din l-operazzjoni mal-postijiet kollha li huma ta' interess huma taħt il-supervizjoni tal-Pulizija u tal-Forzi Armati u tal-qawwiet tas-sigurtà fost oħrajn is-Security Services. Dr. Muscat li sa mill-bidunet kien stqarr li ma kienx se joqgħod kwiet sakemm issir ġustizzja, qal li fil-kompilazzjoni tax-xhieda se tingħata l-informazzjoni kollha dwar ħidmet l-investigaturi barranin. Jien marraf li f'każ ta' prosekuzzjoni il-forzi tas-sigurtà se jagħtu briefing adegwat. Barra minn hekk, matul il-proċess tal-kompilazzjoni li nistenna li f'dan il-każ isir b'mod effiċjenti kif jixraq lill-gravità tiegħu, għandha toħroġ l-informazzjoni kollha, inkluż l-input tal-FBI, tal-Europol u tan-National Bureau of Investigation tal-Finlandja kif ukoll u fuq kollox tal-investigaturi Maltin. B'kawtela kbira u bi kliem meqjus bil-għan li ma jippreġudika bl-ebda mod l-investigazzjonijiet tal-Pulizija, il-Prim Ministru spjega s-sensitività tal-każ. Madankollu ħass li l-poplu kellu jiġi marraf b'dan l-iżvilupp importanti. Hawn il-Prim Ministru spjega kif ikkonsulta mal-Avukat Ġenerali biex ikun ċert li dak li jgħid jilħaq il-bilanċ bejn id-dritt u l-interess pubbliku għall-informazzjoni, filwaqt li tiġi rispettata l-preżunzjoni tal-innoċenza b'mod li dan ma jwassalx biex min jista' possibilment ikun ħati jiġi liberat fuq punt tekniku. Il-waqt li nħoss li dan l-iżvilupp importanti li tinqasam mal-poplu, jien konxju tal-fatt li fil-passat kellna mill-inqas każ wieħed dak tal-imħalfin, fejn dikjarazzjoni tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien ġiet użata bħala difiża tal-imputati, fis-sens li d-dikjarazzjoni pproġudikat il-preżunzjoni tal-innoċenza u għalhekk il-każ. Iżda quddiem dan l-iżvilupp importanti, il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna l-impenn tiegħu li ssir ġustizzja quddiem dan l-att makabru li bi-splużjoni bomba ħasat il-ħajja ta' Daphne Caruana Galizia. Irrid inġeddet l-impenn tal-Istat u tiegħi personali biex jitressqu quddiem il-ġustizzja il-mandanti u l-eżekuturi ta' dan l-att atroċi. Nixtieq nikkonkludi billi nirringrazzja lill-forzi tas-sigurtà li dalgħodu kienu verament impeccabbli fil-ħidma tagħhom li kif qed ilha għaddejja ġimgħat sħaħ u nġeddilhom l-appoġġ sħiħ tiegħi. Kif qed mill-ewwel mument li sirt naf dan l-att barbaru, we will leave no stone unturned biex issolva dan il-każ. Dan kommess li nagħmlu b'aktar determinazzjoni.